il-congregation. Niddaħħalkom naqra f'din l-istorja kien hemm il-Filistini u l-Iżrajeliti. Mela, il-Filistini ikkampjaw għamlu kamp fuq muntanja, kien hemm wied kbir u n-naħa l-oħra fuq muntanja ikkampjaw l-Iżrajeliti. Issa, min-naħa tal-Filistin kien ikun hemm dan il-ġgant Gulija fih daqs 9 pidi. U dan kien mlibbes bil-arka, bil-tarka, bil-xabla, l-elmu, kollox tal-bronz. U kien joħroġ fil-ħodu u fil-għaxija minn l-kamp tiegħu biex jeddet lill-Iżrajeliti. Sentendi, n-naħa l-oħra kien ikun hemm ir-re Sawl li kien il-mulej Alla dilku. U kien Sawl u l-poplu, l-irġiel li kienu ma' Sawl, kienu imbeżżejn, mwerwrin minnu. Ovvjament, għax daw jaraw daqsix u jgħidu daw mhux għannifilħu għalih. Issa, isimgħu dejjem bil-widna spiritwali, għodu attenti għal dak li qed jgħid il-mulej. Mela, kien joħroġ u jeddidhom u jgħidilhom xi ħriġtu tagħmlu. Ejja, għażlu raġel u ħalluh jinżel għalija ħalli jitqabad miegħi. Jekk toqtluni dan il-ġgant Gulija, aħna nkunu l-qaddejja s-sudditi tagħkom, kien jgħidilhom, imma jekk noqtolkom jiena, intom tridu tkunu s-sudditi tagħna. Toqgħodu taħdmu għalina. Issa, mela, ma' Sawlu kien hemm 3 irġiel partikolari. Daw it-3 irġiel kienu jiġu l-aħwa ta' David. Il-missier ta' daw it-3 irġiel u David kien jismu Ġesse. Ġesse kien imdaħħal fi żmien, daw it-3 irġiel il-kbir kien jismu Eliab, it-tieni wieħed kien jismu it-tieni wieħed Abinadab u t-tielet wieħed Samah. Mela ġara li issa David kien jira in-naċ, il-ftit naċ ta' missieru. Ma kienx parti minn dak il-kamp ta' l-tlet ħutu l-kbar u ma' Sawlu sewwa. Issa missieru Ġesse kien qabbat lil-żgħir tiegħu David biex jieħdulhom xi ikel u fl-istess ħin imur isaqsi jara kif huma ħutu. U da bil-forsi irid imur jiltaqa' magħhom biex jara jkun mhix orrajt jew le. Mela, u dan hekk għamel, dan kien qabdu b'xi qamħ inkaljat u xi ħobs lil-ħutu u kien jieħu wkoll ġbejniet għar-re ta' Iżrael Sawl. U fl-istess ħin jara jekk mhix okej. Tar-responsabbli li kien David, mela, kien iħalli dak il-ftit naċ ma xi assisa, ġifieri in-naċ ma kienx aħallihom waħedhom. Mela kien responsabbli dan li n-naċ ma kienx aħallihom waħedhom u kien iqabbad assisa biex joqogħdu ma dawk in-naċ. Mela darba fost l-oħrajn dan David mar lej il-kamp tan-naħa tal-Iżraeliti biex jieħu il-ħobs u l-qamħ inkaljaw l-ikel, il-komplement tal-ikel, u sejjer ra li l-Iżraeliti qegħdin jinżlu fil-wiet. Issa qegħdin nitkellmu l-wiet mhux xi minn hawn saw, ġifieri ikun naqra ikbar, ovvjament kbir kien ikun dan il-wiet. U ra li ħerġin, ġifieri mela jekk ħerġin dawn mhux se jiltaqa' ma' ħutu u jara jekk mhix okej. Mela x'għamel? Ħalla l-affarijiet li kell fil-kamp, ħallihom jerġa' mal dak li kien qed jieħu ħsieb fil-kamp, ġifieri dak kien bniedem responsabbli. U qed jagħmel dak li qabdu il-missieru. Mela, dan ħalla l-affarijiet fil-kamp u mar niżel mal-komplament. In the meantime, sakemm u nieżel mal-komplement tal-irġiel, joħroġ minn xi żewġ fillieri tal-oppost joħroġ dan il-ġgant Gulija fih daqsix. Eżatt kif ħareġ, xi irġiel min-naħa tal-Iżraeliti ħarbu jiġru lura lejn il-kamp. In the meantime,
David sama xirġiel qalu li mhix irġiel qalu ir-re Sawl min joqtlu l-dan il-raġel dan il-ġgant jimlih bil-ġid u għana u jagħtih l-bintu bħala martu u l-dar missieru jagħmilha meħlusa. Mela x'ġara? Indi min tam sakemm qiegħed hawnhekk mal-komplement tal-irġiel. U jilmaħ l-ħutu David, nitkellem fuq David. U qed isaqsija jara kif inna bil-fors irid jisaqsihom kif inhu ma daw biex ikun jista' jagħti risposta lil missieru, ovvjament. Jara ħoħ il-kbir Eliab. Sewwa, jara jilmħu li qed jitkellem ma' xirġiel, qed jara xirġiel oħra mek. U jgħidlu dik il-gburija x'inżil tagħmel ma' min ħallejthom, ma' min ħallejthom dak il-ftit naċ dawk in-naċem. Tipo ipatpat fil-vojt. Ma jafimx, ma qas jaf x'ġara u x'għamel u min qabdu hekk u jpatpat fil-vojt. U David qallu isma'. Qallu x'għamilt ħażin. Ovvja, x'għamel ħażin, m'għamel xejn ħażin David. Mela, hawnhekk ħaniftħu fuq Eliab. Eliab kien fis-sura tiegħu kien raġel twil, sabiħ, immuskulat, gburi bih innifsu, buli, arroganti, arani u tmisnix, jipprova jżeblaħ il-ħoħ gburi mentri hu stess kien gburi. Nisimgħu bil-widna spiritwali? Mela, spiritu ta' Eliab ipatpat fil-vojt, iżeblaħ lil ħaddieħor, iċċekken lil ħaddieħor biex jidher hu superjuri, biex jidher hu iżbaħ minnu. U dik il-povra persuna ħaddieħor iħares lejha blenti differenti mentri dik il-persuna ma tkunx hekk. Kemm irridu noqogħdu attenti meta mpatbtu fil-vojt. Mela, il-mulej stess, Samuel u kien il-profeta tal-Alla. Meta ra lil-Eliab f'dik is-sura hekk raġel kbir muskolat, anka hu ħaseb u qal żgur dak ir-raġel huwa mażul tal-Alla. Kif ra minn barra. Issa aħna nafu li l-mulej ma jarax minn barra. U l-mulej qallu tiġġudikax bl-apparenza. Tiġġudikax bit-tul tiegħu għax jien warrabtu, jien irreġettajtu dak mhux tiegħi, qallu l-mulej. Il-mulej ma jarax kif jara l-bniedem, il-mulej jara il-ġenwin, il-qalb jara, amen. Għalhekk f'Mattew, ħansib l-iskrittura, Mattew 7 wieħed jgħid tiġġudikax biex ma tkunux iġġudikati għax l-istess ġudizzju li tagħmel intom tkunu ġudikati bl-istess kejl li tkejlu intom u xi trid tħares lejn it-tibna ta' ħaddieħor. Għax ma tarax it-travu li għandek f'għajnejn ta' tiegħek qabel ma tkun tista' tneħħi ta' ħaddieħor, jgħid tiġġudikax. Mela, ma narawx, aħna ma narawx kif il-mulej jara. Jara l-qalb, jara il-ġewwini tal-bniedem. Bniedem jaraħ li huwa mħassar u bniedem u li huwa omli l-mulej jaraħ li huwa omli. Mela qed naraw il-karattru ta' Eliab. Issa, din hija fejn dan il-karattru ta' Eliab nistgħu insibuh. Mela, number 1, nistgħu insibuha, ħanibdew għax hemm ħafna. Nistgħu insibuha fil-familjari tagħna. Nistgħu insibuha fil-membri familjari, fil-posti tax-xogħol tagħna, nistgħu insibuhom fil-ħbieb tagħna. U jgħidu li tibda tiġi hawnhekk inti, tibda tisma' l-kelma, tibda jinteressa ruħek billi hemm River of Love, li hemm il-kelma tal-Alla, hemm il-kelma retta, hemm il-kelma li toħroġ minn fom Alla. Tmur id-dar, tmur titkellem ma' ħbiebek li qed tiġi hawnhekk u jiġi jgħidulek, hemmhekk tmur. Imma dak li rqiq tmur ipatbtu fil-vojt. Ma jifhmux u jpatbtu fil-vojt. Jew inkella, imma kemm qed toħodha bis-serjetà din. Imma kemm inbdilt, imma kemm vera qed tagħmel affarijiet li qabel ma kontx qed tagħmelhom qabel. Spiritu ta' Eliab. Iwaqfek
Iwaqfek milli tisma' il-kelma t'Alla. U taf għaliex? Għax is-Satana jobodok. Is-Satana ma jridekx li Alla għandu pjan għalik u ma jridekx li inti tilħaq dak l-assignment li Alla għandu għalik, ma jridekx li inti tilħaq il-pjan li l-mulej għandu għalik, ma jridekx li is-Satana, ma jridekx li inti tirċivi l-barkiet, għalek jibda jibatlek daw in-nies kollha ma jifmux minna sad-zeta u jibdaw ipatbtu fil-vojt. U inti, jibda tħossok, per eżempju, bdaw nies li jibdaw patbtu fil-vojt. Jiġi jintimidak, iċċeknek. Tħossok qed tistħi, tkompli tiġi, jew tisma' l-kelma. U tibda tgħid min jaf x'ħajjgħidu fuqi, jew min jaf kemm ħajadduni biż-żmien. No, rridu neqfulu. Ma rridux li konna l-biża' tal-bniedem aħna. Rrid ikonna l-biża' t'Alla, l-unika biża' li rrid ikonna hija l-biża' t'Alla. Li nagħmlu dak li jgħidilna l-mulej, li ngħidu dak li jgħidilna li ngħidu l-mulej, u niddikjaraw il-kelma t'Alla. U mhux jgħid il-bniedem. Naħħih, warrab, kompli mxi l-qoddim. Il-mulej fil-kelma tiegħu taf x'jgħidilna jekk verament ħobni, għamel ir-rida tiegħi jgħid il-mulej. Għamel ir-rida tiegħi. Mela għamel ir-rida tal-mulej, fittex li tagħmel ir-rida tal-mulej, u mhux li tagħmel ir-rida tal-bniedem. Tħallix il-bniedem jekk jgħidlek kemm qed toħodha kemm inti taġġibha, kemm hekk u hekk u kemm inbdiltu hekk. Tħallix il-bniedem itelfek. Keep focus fuq x'qal il-mulej. Tismax mill-bniedem. F'Ġeremija 10:5 jgħidlek misħud u min jittama fil-bniedem. Misħud, tittamax fil-bniedem, tħallix il-bniedem itelfek. Imma vers 7 jgħidlek, Ġeremija 10 vers 7 jgħidlek, imbirek hu min jittama f'Alla, ittama f'Alla, ittama f'Alla. Fejn iżjed nistgħu insibu dan l-ispirtu tal-Eliab? Believe it or not, nistgħu insibuh dan l-ispirtu ta' Eliab taħt dan is-saqaf, ma saqajna. U ħaniftaħ fuqha din ukoll. Per eżempju, inti għandek relazzjoni mal-mulej, tibda tirċievi affarijiet għallek il-mulej fl-ispirtu, tiġi persuna li qatt ma tilabt fuqha, qatt ma talbet fuqek, jew qatt ma tiġi fuqek u tgħidlek isma', għandi profezija għalik, għandi profezija. Il-mulej qalli biex ngħidlek hekk u hekk. No. Tisma'homx. Profezija, propja profezija, l-ewwel nett tkun fuq xhieda ta' 3. U mhux minn għand bniedem jibda jiġi jgħidlek left right and center blood dodge, jibda jitfalek blood dodge. Itlob. Mur u itlob u għajdlu mulej, di minnek, di verament minnek. Jekk ma jkollokx relazzjoni soda mal-mulej fl-Ispiritu Sant, bl-għajnuna tal-Ispiritu, hemm ċans kbir ta' li telfek mill-pjan t'Alla. L-għadu kun jridek to distract you. Jekk il-mulej jgħidlek jiena rridek tmuraw, l-għadu jibad dan l-ispirtu ta' Eliab u jipprova jizvijak u jibatek law. Jekk inti tagħti kasu u għaddiju l-pjan t'Alla, għaddiju l-pjan t'Alla, jizvijak mill-pjan t'Alla. Issa, mhux qed ngħid li kull profezija hija falsa, imma kif għedtilkom li rridu nkunu li konna dan id-discerniment. Jiena li diġratli. Naf li kien il-mulej kien qalli xi ħaġa għalaw, tiġi persuna u tgħidli isma' ta' għandi profezija li għandi profezija rajtkom iva rajtkom. Dak il-ħin stess fl-ispirtu, l-ispirtu t'Alla smajtu jgħid kemm int giddib Satana, kemm int giddib Satana. Dik il-persuna li qiegħda qudiemi ma tilix hekk imma tila I rebuke that in Jesus' name. I rebuke that in Jesus' name. Għax dik hija mill-qiegħ tal-infern from the pits of hell. Il-pjan t'Alla, il-mulej jafu, il-pjan li hu għandu għalija, il-mulej jafu, għax il-mulej f'Ġeremija 11:29 jgħidilna
Jien għandi pjan għalik il-mulej jgħidilna pjan mhux ta' ħsara, iżda ta' futur u tama. U jaf il-pjanijiet minn qabel il-foundation ta' din id-dinja. U jafna, u jaf għandu simna fuq il-palma ta' jdeħ. Għax jekk tkun qed tisma' di tajjil il-mulej Revelation, jekk tkun qed tisma' mill-bniedem u tagħmel l-affarijiet li jgħidlek bniedem, tkun isek mort għand Saħħara. Witchcraft. Tkun isek mort għand Saħħara. Isek bniedem ta' dinja u miflok ħallejt battu mort għand Saħħara, marret taqra lek xortik u dik kisritek, isek bniedem talla iħalli bniedem imexxih. That's witchcraft in the house of God. Noqogħdu attenti jaħwa minn daw l-affarijiet, ma nħallu l-ħadd li jimmanipulawna. L-Ispirtu Talla rridu nħallu, l-Ispirtu Talla nħallu jigwidana biss. Ġesu ukoll ġie ttantat mis-Satana, tafx qallu imma get behind me Satan. Get behind me, għax hemm miktub li l-mulej Alla tagħna rridu naqdu, hemm miktub li l-mulej Alla tagħna rridu nigglorifikaw fil-ħajja tagħna, hemm miktub li nagħmlu r-rida tiegħu biss in Jesus name u mhux nagħmlu nħallu l-bniedem imexxina. Kemm il-darba smajna f'pastors ukoll ikunu mżewġin u jitilqu n-nisa tagħhom. U jgħidulek, il-mulej qalli biex nitlaq il-mara u niżżewweġ oħra. Mela għannu użajt il-kelma użajt il-mulej. U tu, għarax rendi kont dan irrid jagħti. Rendi kont quddiem Alla. Li twaħħal fil-mulej mentri mhux il-mulej kien imma is-Satana. Kemm irridu noqogħdu attenti għax joħroġ minn fomna. Ma naġlux ngħidu għax il-mulej qalli, no. Titta kull kelma li toħroġ minn fomna titta tirrendi kont quddiem Alla. U ma naġlux biħsibiet, għax anke dan il-moħħ għaw spiritu tal-jab għaw. Il-kelma Alla tgħidilna f'Iżajja 55 minn 6 sa 9 jgħidlek mela ħanejdilkom din. Tafu tikkejlu l-oli bejn is-sema u l-art. Xi ħadd jaf ikejlu kemm hemm oli, kemm hemm tul bejn is-sema ħadd ma jaf, ħadd mu kapaċi jaf. Daqshekk tant ieħor ħsibietek mill-ħsibijiet tal-Alla hemm bot, daqshekk hemm tant ieħor hemm il-bot mill-pjan tiegħek għall-pjan tal-Alla, mill-pjan ta' bniedem għall-pjan tal-Alla. Daqshekk hemm il-bot, kemm hu l-bot, is-sema mill-art, daqshekk hu l-bot il-pjan tiegħek u ħsibietek jgħid il-mulej. Do not lean on your own understandings. Toqgħodx tittama fuq il-ħsibijiet tiegħek. But trust in the Lord completely. Afda it-tama fih, ħalli lilu jigwidak f'kull deċiżjoni, taqbadx u tieħu deċiżjoni minn għajrek, taqbadx u tieħu deċiżjoni hekk, just hekk. Isna aħna na papa, isek għandek tifel żgħir u papa. U da tifel jgħidu papa, imma nagħmelek, ħanamelek, ħanamelek. U l-missieri jigwidah, jgħidlu le, tagħmel xekk għax ħatweġġa, le, tagħmel xekk għax inkella hekk dak ħażin. Hekk irridu nkunu aħna dejjem irridu nersqu lejn il-missier. U nħallu lilu jigwidana, mhux bniedem jigwidana. Is-Satana huwa sottili. U believe it or not, dan l-ispirtu tal-Ijab kien ilu minn fuq din id-dinja mill-Ġenesi. U ħanarawa wkoll. Fejn naraw wieħed Adam u Eva. Is-Satana ġie jgħidilhom f'Ġenesi 6. Is-Satana ġie jgħidilhom has God said, mhux il-mulej qal, dejjem juża l-mulej biex iqarraq sottili, joqogħdu attenti. Mela, kien Adam li ġie l-ewwel qabel Eva fil-ġnien ta' Eden. U l-mulej qallu tafaħ fuq ġnien kbir
U qallu minn daw is-siġar kollha tista' tiekol, kollha tista' tiekol, barra minn waħda biss. Mis-siġra tat-tarif tat-tajjeb u l-ħażin tikolx minna dik għax tmut. Tmut spiritwali ġifieri mhux tmut fiżikalment. Imbagħad mela Alla taħ kmand. Kien għadha daqqas ġiet Eva. F'Ġenesi 2 vers 17. Hawnhekk meta ġiet imbagħad Adam u Eva, insomma kienu tnejn li huma, daw kienu imlibsin bil-glorja tal-Alla ta' daw, kienu mlibsin kienu diġà kif qalilna l-pastor fil-teaching tiegħu li l-ġnien ta' Eden huwa the holy of holies, ġifieri daw kienu diġà in the place of the holy of holies. U Satana jobod li aħna nkunu mlibsa bil-glorja tal-Alla. Is-Satana ma jridekx li tikseb il-barkiet, ma jridekx li twettaq il-pjan tal-Alla. U hawnhekk irridu nkunu sodi, mhux ġast ngħidu ammen, imma rridu ngħidu infisem Ġesu Kristu. Ma nħallu l-ebda pjan tal-għadu, ma nħallux l-spiritu ta' Eliab itellifna milli nwettqu il-pjan tal-mulej, Jesus name. Mela, rridu nkunu waħwa, rridu nkunu soldati tal-azzar u neqfulu disċiplinati fil-kelma tal-Alla. Meta ejja naraw il-waqa tal-bniedem għax dan kif samaw l-ispiritu tal-Eliab, ma tawx kas, they take heed, taw kas l-ispiritu tal-Eliab u ma tawx kas l-ispiritu tal-mulej. Ġenesi 3 mela kien Adam kien magħha. Għax Eva Satana bħala serb Satana l-Eva li ma kellix revelazzjoni daqskemm kellu Adam, sewwa Eva ma kellix revelazzjoni għax il-mulej qal lill-Adam l-ewwel u mhux qal lill-Eva. U mela x'għamel Satana mar fuq Eva li ma kellix revelazzjoni daqskemm ma kienx soda biżejjed, hekk jidħol is-serb. Mar jgħidilha, isma', u mela mar fuq dik is-siġra fejn il-mulej qalilhom biex ma jikluwix, biex mar fuq qal isma' mhux il-mulej qal li tistgħu tiklu minn kull siġra. U Adam kien jgħid magħha. Da Sata waqqafha. Kellu kull dritt u waqqafha jgħidilha isma' jaqaf għax il-mulej qalilna minn dik is-siġra ma niklux. Dik hija rrida tagħna, hemmhekk iridu nkunu soldati tal-azzar u sodi, irridu nieqfulu. U mhux nagħmlu bħal Adam, noqogħdu hekk iċċassati u nħarsu iwa mela kul. Le, jekk il-mulej qalilna biex ma niklux, trid tikolx, kif taqbad tikol? L-obbedjenza għall-kmand tal-mulej, jekk il-mulej qalilna naslu hawnhekk. Irrelevanti xejn il-bniedem, jekk hekk le, warrab. Daw kif dimbu nfetħulhom għajnejhom u ntebħu li huma marwenin. X'ġara? Minħabba diż-żubbidjenza tagħhom daw waqgħu mill-glorja tal-Alla, ġew imkeċċija mill-ġnien ta' Eden, waqgħet is-saħta fuq l-umanità kollha. U jgħidlek vers 20, Eva tal-bniedem u mhux kif jgħidu l-Kattoliċi Marija omna, dak il-Kattoliċi jgħidu hija omna. Vers 20, Adam semma lil martu Eva għax hi kienet mill-ħajjin kollha. Eva, aħna rridu nagħmlu bħal Marija, ħajkun minni skont kemtek, u mhux nimxu bħal kif għamlu Adam u Eva. Nagħmlu kif nimxu skont kif mxiet Marija. Ġiel Gabriel u qalilha ħabrilha li ħatkun Ġesu. Ħajkun minni skont kemtek. Qaltlu hekk iridu nkunu iva mulej Ġesu, ħajsir minni skont kemtek. Amen. Qed naraw li kieku Adam u Eva ma dimbux u kieku obdew il-mulej u baqgħu sodi, kieku jkollna sem mis-siġra tal-ħajja u ngħixu għal dejjem għall-eternità u kumplament tal-umanità kollha. Imma
Għalhekk f'Rumani 5:12 jgħidlek permezz ta' bniedem wieħed daħal id-dnub, permezz ta' dnub il-mewt u hekk il-mewt laħqet il-bnedmin kollha għax kollha dimbu, permezz ta' bniedem, permezz ta' Adam. Imma ma naqtawx qalbna. Għax permezz ta' Ġesu Kristu, il-mulej Alla tagħna jridna narġgħu nidħlu fil-Eden, fil-Holy of Holies, fejn kienu Adam u Eva qabel, il-mulej raġa' jridna daħħalna hemm, imma għandna assignment għandna l-għażla, grazzi Holy Spirit, hija l-għażla, the choice is ours. Naraw din l-għażla x'inhi. Int trid li ma tridx tisma' lill-leħen tal-Eliab, ma tridx, you don't take heed, ma tridx tisma' lis-Satana jtelfek. Leħen tas-Satana għax innażżak mill-glorja tal-Alla. Ma tidħolx fil-pjan tal-Alla li l-mulej għandu għalik, ma tirċevix il-barkiet u ma tirċevix il-wedit li l-mulej għandu f'din il-kelma. Mimlija wedit il-kelma tal-Alla. Grazzi mulej. Mela, jina fej wasalt. ġeħ. Grazzi missier. Mela, kull ma nagħmlu huwa ma nismawx minn Eliab. U ma naħlux ħin miegħu, ma naħlux ħin, don't waste your time. Għax jekk toħodha mal-ispirtu ta' Eliab x'ħajjiġri? Golijat jirbaħlek. Il-ġgant Golija jirbaħlek. Jekk inti ħataħli, ħażomm għajnek fuq għax għamil li ladu, għara x'għamil li ladu, għara tiffukax fuq ladu, iffoka fuq Ġesu Kristu x'għamel Ġesu għalina fuq is-salib. Dik hija mir-rebħa hemm. Għax meta toqgħod tiffoka fuq ladu inti qed tiġġalu biex jagħmillek iżjed qed jgħid jara titini l-attenzjoni din u ħajjagħmillek iżjed. Ħudu relevanti, tkompli ibqa' sejjer. Don't fight Eliab, but fight the Goliath, and the only fight that God told us to fight is to fight the good fight of faith. Hallelujah. Hallelujah. Kif għamel David? David ukoll kellu missjoni, imma ma ħallix Eliab, l-ispirtu ta' Eliab iwaqfu. Ġesu wkoll kellu missjoni, imma ma ħallix li s-Satana jwaqfu. Int, kull wieħed waħda minnkom għandkom missjoni fuq din l-art xi twettqu. Tħallix l-ispirtu ta' Eliab iwaqfek. Tagħtix każ lil ħuk bl-ispirtu ta' Eliab. Tħallix jintimidak. Tħallix li jieħu vantaġġ fuqek. Tħallix itelfek mill-fokus fuq x'qallek il-mulej għax dan jiġi f'ħajtek to distract you biex inneħħilek il-focus minn dak li qallek il-mulej. Tmut spiritualment u mhux tal-jek tabbortja il-pjan Alla. Mingħajr ma tkun taf. Ħafna, taf kemm hemm ħafna tilfu ma wettqux il-pjan Alla li kellu għalihom il-mulej. Għax samaw minn l-ispirtu ta' Eliab. Taħli xħinek fuq din l-art. Aħwa, isimaw l-ispirtu tal-la jgħidilkom taħli xħinek fuq din l-art. Għax il-mulej ġabek fuq din l-art biex inti twettaq il-pjan tiegħu fuq din l-art. Don't waste your time. Saul, midluk tal-la. Mażul minn Alla, rrid iwaqqaf. Vers 33 jgħidlu lil David, int ma tistax tmur quddiem dan il-Filistin u tiġġieled miegħu għax int għadek żagħżugħ. Dan ir-raġel ilu mill-ġlied minn dak kien żgħir. Qallu David b'konfidenza assoluta fil-mulej. Qallu għax jaf minnu l-mulej Alla tiegħu, ħallelujja Alla tagħna li kien għadu u jibqa' amen. Qallu l-mulej Alla tiegħi, ħellisni minn ħalq l-iljon, ħellisni minn ħalq l-ors u jeħlisni wkoll minn dan il-Filistin bla ċirkonċiżjoni.
Halleluja. Allu mur, allu, Sawl, libsu l-armatura tal-ħadid, akbar minnu dan. Allu bismu jimen, minix imdorri f'din l-armatura ta' jena, allu jien minix imdorri, allu l-fiduċja tijaj, s-saxħa tijaj miħiex f'din l-armatura, il-fiduċja tijaj u s-saxħa tijaj hija fil-mulej, Alla tijaj li għatma jitlaqni, għatma jabbandunani u għatma jitallifni, halleluja. David ħal-ħatar, għazel 5 ċaqiet, lixxim il-wiet u ħal-izbandola. Ġigant ġi, lemħu, meta ġi ġigant, lemħu l-iżżar, u bqada ovvjament beda jizzufja tabiħ u jajru. Imma marax dil-Lion of Judah fih, marax li dan David minnu tamat f'mini, tamat tijaw, il-fiduċja tijaw, maraħiex bajneħ naturali tijaw. U David wieġbu għallu, inġejt lejja, bix-xabla u bil-lanza u bil-vleġġa, iżda jien ġejt għalik bisem il-mulej Alla ta' Izraeli, inti sfidajt. Il-mulej għażer rid juża li dan iż-żagħżugħ biex joqtol dan il-ġgant Golija li kulħadd kien imwerwer minnu. Il-mulej taħ l-instructions, dan għamel dak li għallu l-mulej, ma ħallix l-Eliab waqfu mill-missjoni li qabdu jagħmel il-mulej u biqlu bija b'kuraġġ mar għamel kif għallu l-mulej u b'kuraġġ għax jaf minu il-mulej li il-mulej ħajtih ir-rebħa, halleluja, qatlu. Taħ bizbandol ġi bizbandola biċċaqa waħda qatel dan il-Filistin. U mhux talli hekk, halleluja, għal meta tafda fil-mulej, meta tuża l-instructions li jtik il-mulej u mhux il-bniedem. Da għamel kif qallu l-mulej, l-instructions kollha kif qallu l-mulej. Zbandola zbandola bil-ċaqa waħda bum, stordiħ, mar fuqu, tala fuqu u blik il-xabla tijaw stess, qabat il-xabla ħanxallu rasu, għadu fuqu u brasu fidej, ras ta' ġgant fideħ u r-rebħajja tijaj. Rebbaħni l-mulej, iridu nkunu waħwa, iridu nkunu b'kuraġġ fil-mulej, għax il-mulej tina r-rebħa, il-mulej qatt ma jitlaqna u l-mulej qatt ma jfallina. Wieħed Korintin, vers 27 hekk jgħidilna imma Alla għażel in-nies boloħ tad-dinja biex iħawwat l-orrif. Għażel id-dajfa tad-dinja biex iħawwat il-qawwija. Għażel il-mistmerra tad-dinja u n-nies li ma huma xejn biex iġib fix-xejn il-dawk li huma xi ħaġa. Kif għadna kemm rajna issa f'din l-istorja ta' David. Ekk ebda bniedem ma jkun jista' jiftaħar qudiem Alla minnu li intom tistabu fi Kristu Ġesu li sara lina l-erf. Ġesu huwa l-erf li jitkellem fuq għal-proverbji minant Alla, ġustizzja qdusija fidwa biex bħalma hu miktub min jiftaħar ħajftaħar fil-mulej. Għalhekk il-mulej jgħidilna la tiġġudikax, għax mhux xogħolna, mhux xogħolok li tiġġudika, għax aħna naraw minn barra. Moħna karawetta, għalfej il-moħ talla tirraġunax bl-erf tal-bniedem karnali u tipprova tagħmel 1+1 jew 2+2 u tipprova ġib l-anser għax bissa jirnexxielek għax daw fl-affarijiet fajnejn il-mulej huma fruwat, fruwa fuq fruwat. James 3:15 jgħidlek u dan mhux erf li ġej mis-sema, imma erf ta' din l-art tal-ġisem, tax-xitan. Meta bniedem jagħmel 1+1 xi tirraġuna, xi qed tipprova tagħmel hekk. Meta mhux hekk. L-erf talla li ġej mis-sema qabel kollox huwa safi. Erf li jfittex islim, it-tjubija, il-ħlewwa huwa kollu ħnina frott tajjeb bla ma jħares lejn l-uċuħ u bla erq. Dawk li jfittxu slim jiżżiraw fis-slim u jkollhom il-frott tal-ġustizzja. Halleluja. Grazzi mulej tal-kelma tiegħu. Men, maħna xejn mingħajr din il-kelma. Bniedem jgħix, ma jistax jgħix fuq ħobż biss, iżda bniedem jgħix fuq kull kelma li toħroġ minn fom Alla.
Parti mill-karattru ieħor ta' spiritu ta' Eliab, il-gossiping. Jitħammeċ u jħamġu u jikdbu fuq persuna li ma għamlet xejn. Bħal David, għallu jien x'għamilt? X'għamilt jien? Għallu dan. Kif tista' tiġġudika meta dik il-persuna mixtrija bid-dem ta' Ġesu ta' Nazaret? Mixtrija bid-dem ta' Ġesu. Ma nkunux nippruvaw nkunu dan l-Eliab li jipprova jċekken lil-ħok jew il-loħtok u li ġi mixtri bid-dem prezzjuż. Imma ħankunu bħal Jonathan. Jonathan kien it-tifel ta' Sawl. U meta Sawl għal David, għax David qatel ħafna iktar minn Sawlu, beda jipprova jagħmel ħafna pjanijiet biex joqtlu. U Jonathan kien qed jisma' x'inhu qed jgħid missieru u kien imur ħdejh u jgħidlu isma' u kien jipproteġġih u kien jgħidlu kollox, oqgħod attent għax hekk u hekk. Ħankunu hekk, ħankunu nipproteġġu lil ħutna, ħanejnuhom lil ħutna, ħansaħħuhom il ħutna. Ħankunu bħal Jonathan u mhux inkunu bħal Eliab. Infittxu aħwa li nwettqu l-pjan il-missjoni li għandu l-mulejja lina. Għaxu l-mulejja l-latana u li jgħina. Il-mulejja l-latana jisaxħaħna u l-mulejja l-latana jtina r-rebħa. F'Iżajija 41:10 la tibżax jgħidlek il-mulej. Għax jien miegħek la titħassibx għax Alla tiegħek jien nwettqek, jien nejnek, jien nwiznek, jien millit l-lemminija r-rebbiħa tiegħi. Amen, il-mulej jirrebbaħna. Ħanibqgħu sodi fejn pjantati fejn irridna l-mulej u mhux inħallu l-ħadd ieħor jipprova jigwidana fejn ma jifhimx. Spiritu ta' Eliab ieħor, parti mill-karattru tal-Ispiritu ta' Eliab. Bniedem li jorqod waqt preach. Mela kun hawn il-pastor hawnhekk jew xi predikatur hawnhekk jiġi dal-Ispiritu ta' Eliab u waqt preach, waqt il-kelma li tkun għaddejja biex il-Satana kif qedtilkom li jitelfek, jiġi jagħmel minn kollox biex jitelfek billi ma tirċivix, inti jibda jiġi dak l-Ispiritu ta' nas. Spirit of Eliab. Dak, parti minn Spirit of Eliab. Amazing. Waqt li tkun għaddejja l-kelma, iwaqfek milli tirċivi, milli kollu kelma li il-mulej minn hawnhekk u inti torqod ma tismaħħix. Biex ma tasalx fejn jridek il-mulej, biex ma twettaqx jridek tagħmel il-mulej. Noqogħdu attenti jaħwa, rridu nindmu. Ma nħallux dan l-Ispiritu ta' Eliab itellifna. Ħafna huma msejħin, imma ftit huma l-mażulin. Għaddi mit-triq id-dejqa mill-bib id-dejjaq għax wiesa u l-bib tat-telfin, miftuħa it-triq tat-telfin u ħafna jgħaddu minna għax dejja il-bib u dejqa triq li tieħu għal-ħajja u ftit huma li jsibuha Mattew 7:13. U l-mulej jgħidilna f'Mattew 7:21 mhux kull min jgħid li mulej jidħol fis-saltna tiegħi. Iżda open your ears. Kull min jagħmel ir-rida tiegħi. Mhux li tagħmel ir-rida tal-bniedem, jekk qed tagħmel ir-rida tal-bniedem, għandek xans. Hekk jgħidlek hawn. Mhux kull min jgħid li mulej jidħol fis-saltna tiegħi, ġifier inti tista' tiġi hawnhekk. Tista' tiġi tfaħħar il-mulej, tmur dar lura u tagħmel ir-rida tiegħek. Mhux kull min jgħid li mulej jidħol fis-saltna tiegħi, iżda kull min jagħmel ir-rida tiegħi. Ħanfittxu aħwa nagħmlu ir-rida tal-mulej. Ħanġorru dawk il-5 ċaqiet. Ħaniftaħ fuq din il-5 ċaqiet li ġar David. ċaqa number 1, fidi x'qal il-mulej. Blajnuna tal-Ispiritu Santu. 2 Korintin 13, aħna għandna l-istess spiritu ta' fidi skont ma hu miktub, emmint, għalhekk tkellimt, emmint x'qal Alla, emmint x'qal Alla, u nwettaq dak li qal Alla. Fidi f'Alla. Number 2, it-tama.
li nittamaw fih, li nistennew fih bl-għajnuna tal-Ispiritu Santu li jfakkarna u jallimna. Ġon 14:26. Imma l-avukat li hu l-Ispiritu Santu li l-Messier jibgħat f'isem Ġesu u jallimna u jfakkarna. Number 3, kuraġġ, boldness, kif kellu David. U mhux spiritu ta' biża'. Tieni Timotju 1:7 Alla ma taniex spiritu ta' biża', ma tana spiritu ta' qawwa, ta' mħabba u ta' rażan fuqna nfusna. Number 4, obbedjenza lejn ir-rieda tal-Alla. Galatin 5:25 Jekk ngħixu fl-ispirtu ħanimxu wkoll fl-ispirtu. Romani 12:2 La taqblux ma' din id-dinja, imma tbidlu bit-tiġdid ta' moħħkom biex tarfu li ma jir dik ir-rieda tajba li toġob u perfetta tal-Alla. Number 5, tifħir il-mulej. Ir-rebħa, it is done. Mela praise him in the whole way. Sakemm inti tirċievi dak li inti il-mulej għandu għalik, sakemm inti tkompli twettaq il-pjan tal-Alla, praise him in the whole way. Faħħar, because it is done, it is finished on the cross. Amen. L-Ispiritu Santu jgħinna niglorifikaw lil mulej tagħna Ġesu u jgħinna ndawru l-attenzjoni fuq Ġesu Kristu. U hu l-ħatar miegħek kif il-ħatar l-ewwel awtorità fi Kristu għajdlu warrab minni Satana għax hemm miktub li nagħmel biss ir-rida tal-mulej, warrab minni Satana għax hemm miktub li nqim il-mulej Alla tiegħi, warrab minni Satana għax hemm miktub ħan glorifika l-mulej fil-ħajja tiegħi. Ħan nagħmlu r-rida tiegħu, ħan glorifikaw permezz ta' ħajjitna bl-emejjel tagħna. U ma nkunux ħasra bħal dawk li skribu l-Farizej li l-Ġesu għajjarhom ipokriti. Min fommhom daw ifaħruni għalilhom. Min fommhom ifaħruni imma qalbhom qiegħda l-bogħod minni. Ma nkunux bħal daw li skribu l-Farizej. Jekk verament ħanħobbuh, mhux bil-fom imma bl-emejjel tagħna. Jekk il-mulej qabbadna biex nagħmlu xi ħaġa ħanagħmluha. Yes, sir, and that's it. No questions asked. Għax mux jina nejx, mux aħna nejx, iżda Kristu jgħix fina, u għal-kem nejxu aħna, iżda Kristu jgħix fina. U f'Kolossin 1:10 biex nimxu kif jixraq il-mulej u noġbuħ f'kollox billi namlu l-frott, f'kull emil tajjeb u nikbru fil-revelazzjoni, imsaħħin b'kull qawwa skont is-seta glorjuża tiegħu għal kull sabar u dbatija bil-ferħ, waqt li nroddu ħajr u mhux bit-tgergir. Irroddu ħajr u mhux bit-tgergir. Okay? Mhux bit-tgergir. Aħna fl-aħħar mill-aħħar meta rridu niġu quddiem u tafx rridu nisimgħu minn għandu. Well done, my good and faithful servant. Idħol. Well done. Mhux nisimgħu jgħidilna warrab minni ma nafekx, jien qabbattek biex tagħmel xi ħaġa u inti smajt mill-bniedem. Xi trid tisma'? Meta tiġu quddiem u warrab minni jew well done. Mela isma' mill-mulej x'qallek il-mulej. Iftħu widnejkom. Knisja, l-poplu tal-Alla, iftaħ widnejk. Ħannobdu lill-mulej, Alla tagħna. Għax il-mulej jgħidilna, bintek, binti, ibni, jien sejjaħtlek biex inti twettaq il-pjan tiegħi fuq din l-art. Tagħtix każ il-bniedem, għax il-bniedem huwa duħħan, il-bniedem illum huwa le. Tagħtix każ il-bniedem u tismax mill-bniedem, iżda tama fija, afda fija, għax jien huwa Alla, I am the great I am, jgħid il-mulej, afda fija. Huwa jien li ntik ir-rebħa, huwa jien li nsaħħek, huwa jien li nikkoraġġik, huwa jien li nitwilek nwittillek it-triq biex tibqa' timxi l qudiem, huwa jien li nipproteġik, huwa jien li nipprovdilek, huwa jien jgħid il-mulej Alla tagħna li Alla li jista' kollox, li kien għadu u jibqa'. Amen. Grazzi Missier Qaddis tal-kobor tiegħek mulej Ġesu. U nixtieq qabel nagħlaq nixtieq ngħidilkom din, weda, il-weda li tagħna l-mulej. Kif qedtilkom, il-kelma tal-li hija mimlija wedit. Deuteronomju 28. Morru u fluħ, għax l-ewwel darba li qrajtu Deuteronomju 28 weħilt u naqrah u nerġa' naqrah.
il-barkiet u s-saħtiet. Hija l-għażla tiegħek xi tirċievi inti, barkiet jew saħtiet. Ħajna naraw taħt il-barkiet x'qalilna. 28, barkiet. Jekk inti tassew tisma' leħen il-mulej, u mhux leħen il-bniedem, leħen il-mulej Alla tiegħek biex tħares u tagħmel l-ordnijiet li jinqabbattek, l-ordnijiet, il-kmand tiegħek li jinqabbattek tagħmel, l-assignment li jinqabbattek tagħmel, jiena nollik, jerfek il-mulej Alla tiegħek floli fuq mill-ġnus kollha tal-art u jiġu fuqek dawn il-barkiet kollha għax tkun smajt leħen il-mulej Alla tiegħek. Imbira tkun fil-belt, imbira tkun fir-raba, imbira tkun il-frott ta' ġufek u l-frott ta' artek, imbira tkun il-frott tal-bejjem tiegħek, il-friħ tal-baqar tiegħek. Insomma, jkompli u naqbes għal vers 12. Jiftaħ il-mulej is-sema il-maħżen ta' ġidu u jagħtik f'waqta xita għall-artek u jbirkek f'kull ma tmitti dejk għalih. Int tislef lil ħafna ġnus u int ma tissellifx mingħand ħadd. Jqiegħdek il-mulej ir-ras u mhux id-demb, tkun dejjem minn fuq u mhux minn taħt u jekk tisma' mill-ordnijiet tal-mulej Alla tiegħek. Imbagħad jgħidlek minn vers l-isfel, minn 15 l-isfel jgħidlek is-saħtiet. Meta ma tismax mill-mulej, meta tisma' mill-ispirtu ta' Eliab, meta tisma' you take heed, Satan tisma' mill-ispirtu ta' Satana u jiġu daw il-saħtiet fuqek. This is the word of God. Revelation 3:21 sa 22. Lil dak li jirbaħ sal-aħħar nagħtih joqgħod miegħi fuq it-tron tiegħi jgħid Ġesu. Bħalma rbaħt jien ukoll u qgħad bil-qiegħda ma' missieri fuq it-tron tiegħu u min għandu bidnejn ħajjisma' x'qed jgħid l-Ispiritu tal-mulej. Mela aħwa wasalna fl-aħħar ħalli nqumu ngħidu din it-talba nagħmlu indiema u wara l-indiema nitolbu u niddikjaraw il-kelma talla fuqna ħalli nkunu bold u nkunu b'saħħitna f'din il-mixja ħalli nwettqu dak li qalilna il-mulej Alla tagħna u nigglorifikaw lil-mulej fil-ħajja tagħna għall-glorja tiegħu dejjem. Mela, nagħlqu għajnejna u nbaxxu rasna u ħanamlu din l-indiema. Mulej Ġesu, nirringrazzjak missier li jiena llum smajt il-kelma tiegħek mulej. Kelma li hija stabbilita fis-smewwiet u li ma tmurx lura lejk vojt mulej qaddis u li ma tinbidel għal ħadd mulej. Il-kelma tiegħek li tċanfar lil min tħobb. Mulej jiena nindem fejn ipparteċipajt u għamilta ta' Eliab, fejn bigburija żeblaħt u ċekkint lil ħuti. Fej fl-ignoranza tiegħi jiggossipjajt u ħammixt xi aħwa li huma mixtrija bi prezz għoli. Nindem mulej Ġesu fejn smajt iktar mill-bniedem milli lilek. Nindem fejn ma tajtekx l-ogħla importanza fil-ħajja tiegħi. Nindem fejn ma tajtekx reverenza li verament tixraqlek. Nindem fejn ġibt il-kelma tiegħek fix-xejn. Nindem minnu mulej. U llum naraf mulej Ġesu li inti sejjaħtli biex nwettaq il-pjan, l-assignment li inti trid nwettaq fil-ħajja tiegħi għall-glorja tiegħek. U f'isem Ġesu ma nagħtix każ x'jgħid il-bniedem imma nagħti każ qed jgħid lill-mulej. Għax kif hemm miktub fil-kelma tiegħek misħutu min jittama fil-bniedem imma mbireku min jittama f'Alla. U ma nħalli l-ħadd u xejn f'isem Ġesu Kristu iwaqqafni mill-wettaq il-pjan li inti għandek għalija. Musa nħalli l-ħadd intimidani, musa nħalli l-ħadd jaffettwani u biqlu bija u b'kuraġġ nimxi l-qudiem. Nibqa' granfat mal-blata Ġesu Kristu, nibqa' granfat mal-kelma tiegħek u bl-għajnuna tal-Ispiritu Santu il-mulej Alla tagħna itini r-rebħa, isaħħaħni u wittilli triq, jigwidani u jwassalni sal-aħħar u jrebbaħni għax il-mulej Alla tagħna huwa Alla rebbieħ. Halleluja. Grazzi mulej.
Grazzi, nirringrazzjakom li għattu hawnhekk u smajtu din il-kelma. Ħanibqgħu sodi jaħwa u nejnu l-xulxin, nkunu bħal Jonathan u mhux nkunu bħal Eliab. U il-kelma tal-mulej tini waħda waqfet hawnhekk u nirringrazzjakom. God bless you. U naddu għal break u naddu mbagħad għat-tielet sezzjoni tal-lum. Grazzi.